Kif intom? U it-triq tagħna ta' din il-ġimgħa jgħodna ġewwa Birkirkara fit-triq Ġanni Borċ. U ħaniltaqgħu ma' persuna illi għamel għal Birkirkara ma mhux biss għal Birkirkara għal Malta kollha insomma ħansiruna fuq għax għandna ħafna xi ngħidu miegħu. U suppost hawnhekk. Naraw. Emmu, oħroġ nara law, ħaniċċekkja li inti. Inti Tony? Ekku. Minn Birkirkara? Minn hawn. Patata ċatta? Ejju wkoll. Tajjeb, inti kellek x'taqsam ħafna mal-istorja tal-banda tar-Raħal? Ekku, mal-Banda Sant'Elena. U mhux biss, u mad-demm ta' ħafna nies. Ta' Malta kollha. Mela lilek irridu, llum, Ton, kif idru ħaġa? All right, mhux ħażin. Mela flimkien miegħek ħanduru dawra daqsxejn ma' Birkirkara minn għajnejk imma. Minn għajnejja. Minn għajnejk. Thank you. Kif tħossok li minn Birkirkara? Fibni, dejjem ngħidu għax hawnhekk Raħal kbir, insomma, Sant'Elena hu, ovvja. Le, ma ġifieri buri li minn hawn. Tajjeb, morru nduru dawra? Bidejk. Mela, Ton, l-ewwel post li ġibna huwa proprjament viċin id-dar tiegħek sewwa huwa dal-playing field hawnhekk hawn ħafna affarijiet grounds tal-futbol, bandli. X'kien fi żmienek? Fimni ma kienx hekk, ġifieri dejjem konna niġu nilagħbu hawnhekk, insomma, kellna logħba xiberolaqt, kien jisimha dak iż-żmien bil-ġebel nitfgħu hekk, insomma. Kif tilagħba xiberolaqt? Xiberolaqt, ġifieri jiena nkun hekk ikolli ġebla nitfa' u l-ieħor jew jolqotha jew jasal viċin tagħha. Speċi ta' boċċi. Issa, mbagħad kont niġi nilagħab il-futbol hawnhekk dejjem ġifieri l-ground mhux qiegħed hekk. Kont tajjeb. Insomma, tal-jien. Imma kont noqgħod fejn l-asta u niskurja. U anke spiċċajt ir-refja. Naħseb nirrefjek ta' ija wkoll proset, għandek raġun. Għaxu naqa' biżi, Għandek raġun. Spiċċajt nirrefja fil-fatt kont nirrefja. L-aqwa plejers ta' Birkirkara hawnhekk għax minn hawn bdew ukoll ħafna minnhom kienu jilagħbu dak il-lig u kienu jkunu taf fil-logħbiet. U daħlet l-ispirtu fija tar-refereeing iktar qudiem. Però mbagħad l-oratorju wkoll iktar l-oratorju. Issa spjega li daqsxejn li tad-demm għax inbħala professjoni vera mhux hekk hija fuq it-testijiet tad-demm. Iva, jiena par speċi il-forte tiegħi it-teħid tad-demm insomma għamilt ħafna 35 sena. Ġifieri dejna St. Luke's u Mater Dei, dejna l-Anticoagulant Clinic insomma u dana. Testijiet tad-demm u ġew minn Prim Ministri sa kap tal-Oppożizzjoni għandi kulħadd. Kien hemm ġaħat li kien jaġġibha. Ifhimni, jien waħda ngħid fuq u kulħadd jibża. Ġifieri inkluż jien. Imma tipprova ġifieri tagħmel l-aħjar li tista' biex ma jweġġawx in-nies. Min jaf kemm qed jarawk nies bħalissa jgħidu vera dak hu kien fejn mmorru minn hawn. Minn hawn immorru sal-Knisja kbira. Laqna. Issa qegħdin quddiem waħda naħseb mill-isbaħ knejjes l-għandna Malta, tajjeb, imma għalik meta tkun qiegħed hawnhekk fiex tiftakar? Hawnhekk sander nostalġija kbira fimni, kont naqra l-lezzjoni minn fuq l-ambona għas kważi kont il-laħħaq kienu jagħmlu li banketta. Għandna ritraff fil-fatt. Iva, u kont nerfa l-istandard ukoll fil-proċessjonijiet, daqqa l-istandard iż-żgħir u tar-Rożarju. Konna ngħidu r-Rożarju wkoll minn hemmhekk fl-antik bl-speakers u kont ngħidu r-Rożarju kien jistema' ma' Birkirkara kollu. U mbagħad iktar il-qudiem ġifieri kont għadni sal-lum ġifieri fil-fatt indoq mal-banda li dejjem takkumpanja l-proċessjonijiet ta' Sant'Elena, eċetera. U jiena il-ftit li nafek jiena sewwa dejjem ġejt affarijiet daqsxejn partikolari tiegħek, jiġifieri ma tikkuntentax ruħek bil-programm tradizzjonali, ma dejjem nipprova żżid dik xi ħaġa. Eżempju hawnhekk f'dil-pjazza niftakar isiru wkoll l-isfilati ta' Charles Huron u hekk u dejjem akkumpanjajtuha bħala banda, xi ħaġa oriġinali. Ejja, dawk idea tal-kunsill, ġifieri u l-banet dejjem nakkumpanjaw kienet intlaqat tajjeb ħafna. Fil-fatt misna forsi nagħmel daqsxejn reklam għal 21 ta' Mejju issa. Tajjeb, mela titilfuwiex għax qed ngħidilkom esperjenza ta' barra minn hawn. U minn hawn ħammorru? Immorru l-oratorju. U wara mixja, mhux vera ġejna bil-karozza, imma da kont żgħir inti kont timxija sal-oratorju. Timxija sal-oratorju hija. Fil-bidu tiegħi speċjalment qabel ma kelli l-karozza, konna nimxuha u lura ma kontx narax kont niġriha.
U kont tara iqsar. Kont naddi minn Bujara Street, jew forsi għax kont nibżaw ukoll. U x'kien l-involviment tiegħek hawn? X'kont tagħmel Iva, mela kif qedlek wara il-pageant li għamilna fin-1978, kien hemm Sanzu għalli ħafirlu u għalli hawnhekk għandna kumpanija tat-teatrin, San Ġinesju. U kont nagħmel ħafna plays hawnhekk, speċjalment il-Parti ta' Kristu jiena kont nagħmelha dejjem. Kif konna nagħmlu? Le, bil-parrokka xorta. Alright. Isma' ħaġa li ma tlix. Meta daqqejt l-ewwel darba strument f'ħajtek? L-ewwel darba daqqejt naħseb hawnhekk ukoll ġifieri bdejt dana għax kont mal-brigades ukoll, għax kont indoq il-Katuma. Jiena bdejt nitgħallem fin-1979 u fl-81 ħriġt indoq. Qed tifhimni ġifieri ili mill-81 indoq Għaddej. tromu. U l-lum issa taraw kemm il-banda involuti, mejja nimxu għal-gazin. Tġib li kafe, minn mejja. U qegħdin fil-kamra tiegħek, di tiġew tal-kumitat, xi kif Kulħadd jgħidilha l-Kamra ta' Carbonara. No, vera, x'jien dejjem meta tqajt miegħek dejjem hawn ġew, ma naffaxxina ruħi, x'inhu huma dan ħafna fajrs u Dana Sander Arkivju, ġifieri t-tinwiet għax għandna liħor fil-Kamra tal-Kumitat. Dana ili nħassibu minn 1986 jiena. Qed tifhimni, ġib il-mużika, fotocopies insomma. Hawnhekk Banda Santalina nagħmlu programm annwali kull sena, allura kull sena ħad iżdied qisu 13 il-biċċa u min itik rigal biċċa mużika ġifieri. F'dal-fajrs hemm il-biċċib ta' mużika li għamlet il-banda. Li għamlet il-banda hija matul iż-żmien minn 1986 lawda wkollha. Għaw xi ħaġa antika li kienu jagħmlu fl-antik, għax hawnhekk hawn arkivju rek ukoll, għalli ħafillu Sur Masbużutti kien jikkopja ħafna mużika u jikkomponi ħafna ġifieri. Ejja, ħana rasar allora, ġessamet li kurzita. U issa qegħdin kemm il-solar isfel? Qegħdin jisu basement ngħidula. Kemm il-trakk ġebel kelkom toħorġu minn hawn? Hawnhekk telgħu 133 trakk. Biex skoprejtu din is-sala. Ejja, dina kienet asset importanti għal-banda Santalina li hawnhekk isiru il-provi. Dejjem armata. Ġifieri issa hawnhekk fejn qegħdin aħna jiġu l-bandisti. Il-bandisti u nagħmlu il-programm. Malajr. Malli ma banet għandek x'taqsam. Hawnhekk nafu. Waħda. Inħobb ngħidilhom Sander li hawn hija ommi. Di ommu. Banda Santalina u l-oħrajn it-tfal. Għandi l-banda San Gergor, jgħed Sur Mastemmek, assistent mal-banda Konċizzjoni tal-Ħamrun, nallem San Giuseppe il-Ħamrun, assistent mal-banda San Gabriel ta' Ħarbalzan. Jien nixtieq nkun naf kif jibqalek ħin torqod. Ifimni, jien naħseb jekk qassam il-ħin għandek timxi. Però jekk tippermettili tal-aħħar nixtieq nagħmel ringrazzjamenti. Il-mamma tiegħi l-affarijiet l-papa kienu strumentali għal dawn l-affarijiet li rajna għax dejjem dana. Hija Peter Carbonara falli ma jiġbaħniex imma l-mami kienet tgħid li huwa hija. Oħti Ġosetto reġel ta' Tony u tfal Lara, Claudio, Valeria u Brooklyn insomma. Però tliet surmastrijiet kienu strumentali fil-ħajja tiegħi. Is-surmas Clement li ħafirlu, is-surmas Ġewi preżenti u s-surmas Ivan Borċ. U min jaf tajjeb waraj kemm ħajkun hawn nies jgħidu kemm Tony kien strumentali f'ħajti. Żgur, tajjeb. Jiena ma nagħmilx ningrazzjak, dawwartna dawra ma birk il-kara minn għajnejk, tajjeb, u jalla tkompli taħdem u jalla jkollkom iċ-ċans li teżibixxu xogħolkom issa importanti. Iva, grazzi ħafna u l-hemm mixin kalla rrid. Thank you.